L-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista l-mass meeting tal-ħadd wara nofsinhar, il-ġimgħat u x-xhur li ġejjin qed titmexxa mill-imdina u mhux mill-pjetà. Dan fid-dawl li Simon Busuttil reġa' qed jafda l-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista f'idejn Richard Kakija Caruana, il-moħħ wara Gonzi PN u l-karriera politika tal-istess Busuttil. Fil-fatt dan huwa wieħed mill-ewwel dettalji li qed niżvelaw mill-laqgħa li kien hemm fid-Dar Ċentrali nhar it-Tnejn li għadda. Laqgħa li għaliha attendew fost l-oħrajn il-Kap Simon Busuttil, il-Viċi Kap Beppe Fenek Adami, l-eks Ministru Tonio Fenek u ma setax jonqos l-istess Richard Kakija Caruana. Fil-laqgħa kien maqbul li għandhom isiru sensiela ta' protesti partiġjani biex jippruvaw jiddestabilizzaw l-ekonomija tal-pajjiż bis-sena 1987 tissemma għal iktar minn darba. Fil-waqt li Kakija Caruana huwa l-bniedem wara l-kwinti, il-Viċi Kap Beppe Fenek Adami se jkun wieħed mill-wuċuħ ewlenin ta' din l-istrateġija aggressiva. Xi ħaġa konfermata mill-fatt li minn 3 konferenzi tal-aħbarijiet fl-aħħar jiem indirizza 2 u l-oħra l-President tal-Eżekuttiv Fenek. Fil-fatt wara l-laqgħa ta' 2 il-konferenzi bdew l-4 għaliex it-tlieta kien jum ta' ippjanar. Mid-dar tiegħu fl-imdina Kakija Caruana mhux biss qed jikteb, iżomm kuntatt mal-blogger Defni Caruana Galizja u jibgħat l-emails b'mod regolari, iżda qed iżomm ukoll kuntatt mad-deputati nazzjonalisti fuq qudiemnet sejjaħ għal Jason Azzopardi u Ryan Kallus. L-irwol ta' Kakija Caruana huwa biss wieħed mill-fatti l-ġodda li se nkunu qed niżvelaw, b'dettall ieħor se jkun ippubblikat fil-ħarġa tal-kulħadd ta' għada. Din mhux l-ewwel darba li kellna lik mill-Partit Nazzjonalista fl-iktar mument strateġiku, tant li qabel l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali xandarna r-recordings tas-Segretarju Ġenerali jikkomunika l-istrateġija.